Ġesu li ben ta' Alla bin Marija jilbes il-fardal fiċ-ċenaklu f'Ġerusalem u jagħmel xogħol tal-sier jaqdi. Iċċekkentant eżistijaj biex ikun teżempju għalina x'ġifieri nkunu umli, nkunu ċkejknin, ma nissuppervjawx, nkunu għaddejja fil-Knisja, nilbsu l-fardal u naħslu saqajn xulxin. Imma l-mulej dan kollu eżistijaj kieku qalulna bil-kliem. ċertament li kien jibqa' jidwi fil-qalb tagħna bħala kliem il-mulej tagħna, imma l-eżempju tiegħu eżistijaj irrattab l-ebusija ta' qalbna meta tiftakar li huwa Alla li qed jiċċekken jaħsellek saqajk. U int bniedem midneb tissuppervja ma' ħaddieħor ma tridx taqdi, trid li tkun moqdi, taħseb li int importanti tkun fuq l-oħrajn. L-eżempju tal-mulej imiss il-qalb tagħna eżistijaj. Allura iva Franġisku il-kontemplatant il-ħajja ta' Ġesu jsib li Ġesu stess kien teżempju għalina. L-eżempju kien parti mill-mod kif Ġesu evanġelizza, kif Ġesu waslilna l-aħbar it-tajba u l-eżempju tiegħu. Qaddis ieħor eżistijaj iktar riċenti fi żminijietna li wkoll iffoka fuq l-eżempju fil-ħajja tiegħu kien il-Beatu Charles de Foucault li ġie beatifikat mill-Papa preżenti Benedittu 16. Charles de Foucault li kontempla ħafna bil-maqlub ta' San Franġisk kontempla l-ħajja pubblika ta' Ġesu, però Charles de Foucault kontempla ħafna l-ħajja moħbija, l-ħajja ta' Nazaret ta' Ġesu. U propju Charles de Foucault jilmaħ kif Ġesu fil-ħajja tiegħu f'Nazaret kien ta' eżempju għalina. Għax il-ħajja ordinarja imma fuq livell eżemplari ħafna biex ikunu modella lina ta' kif aħna għandna ngħixu, kif aħna għandna nkunu. Charles de Foucault imita ħafna lil Ġesu fil-ħajja tiegħu f'dik li jsejħilha Nazaret tiegħu. Sal-punt li f'ħajtu ma kienx jitkellem tant dwar Kristu, ma rid li Kristu jgħid ngħajjat Ġesu b'ħajti. Ġesu jixel fil-ħajja tiegħi. Bl-eżempju li jrid jagħti fil-ħajja ta' kuljum f'dinja Musulmana illi mar joffri l-ħajja tiegħu hemmhekk. L-eżempju eżistijaj. Saqsi lilek innifsek illum, int kif qed tkun eżempju għal ħadd ieħor? Teżempju tajjeb jew ta' skandlu? X'eżempju int għal martek, għal uliedek, għal sħabek tax-xogħol? X'eżempju qed tkun inti għal persuni oħrajn fil-Knisja? Irridu ndaħluha f'qalbna din eżisti, jekk irridu li d-dinja tikkonverti, jekk irridu li ta' madwarna jikkonvertu, irridu nitbidlu aħna. Irridu nikkonvertu aħna l-ewwel biex permezz tagħna jikkonverta ħadd ieħor. Biex bl-eżempju tagħna jikkonverta ħadd ieħor. Però rridu narblu sew lil nfusna. Narblu sew naraw fiex qed inkunu u maħniex qed inkunu eżempju anke f'affarijiet żgħar. Nagħtu każ fejna fin. Kemm qed inkunu ta' eżempju tajjeb aħna li nemmnu vera fil-preżenza ta' Ġesu, il-mod kif aħna nġibu ruħna fil-Knisja. Jekk nitkellmux jew nżommu s-sikta fil-Knisja. Il-mod kif nagħmlu reverenza quddiem is-sagrament. Il-mod kif nitolbu, il-mod kif inwieġbu għall-qudies. Il-mod kif inħejju ruħna għall-qudies. X'nagħmlu eżattament wara l-qudiesa. Il-mod kif immorru nilbsu l-Knisja. Kemm qed inkunu teżempju għal xulxin bħala nsara fuq dawn l-affarijiet fil-ħajja ta' kuljum. Fejn tidħol l-ħajja anke l-istranija tagħna. Kemm qed tkun ta' eżempju inti ta' xiġifieri tkun fidil fi żwieġ għal sħabek fuq ix-xogħol. Kemm qed tkun ta' eżempju għalihom ta' diskors li huwa rett mingħajr mingħajr gideb, mingħajr ċaj doppju sens, mingħajr ħamallaġni. Kemm qed tkun eżempju int ta' persuna li tirrispetta d-dinjità ta' ħaddieħor, tirrispetta l-opinjoni ta' ħaddieħor, tirrispetta s-sesswalità ta' ħaddieħor, tirrispetta l-limitazzjonijiet ta' ħaddieħor u mhux twaqqgħu għaċ-ċajt u mhux tabbuża minn persuni oħrajn. Kemm qed tkun eżempju għal ħaddieħor f'dawn l-affarijiet. Eżempju għal ħaddieħor eżistijaj il-mod kif aħna nibżgħu għall-ambjent bħala nsara. Il-mulej li napoġġiena bħala amministraturi tal-ambjent tiegħu, mhux bħala ħakkiema, bħala amministraturi. Kemm qed ikunu teżempju f'dan kollu għall-indafa tal-pajjiż, l-indafa ta' madwarna. Kemm qed tkun teżempju int fis-sewqan bħala nisrani.
il-mod kif inti suq, il-mod kif tibża għal ħajja ta' ħaddieħor, il-mod kif tosserva inti il-liġijiet tas-sewqan. Kemm qed tkun eżempju fir-rikreazzjoni tiegħek, fil-mumenti ta' divertiment, jew fid-divertiment kollox jgħaddi. Kemm qed tkun eżempju int fl-għażliet tal-films tiegħek. Kemm qed tkun eżempju fil-bars, fil-postijiet pubbliċi ta' divertiment li int tifrekwenta, fejn tagħżel li tmur. Kemm qed tkun eżempju int il-mod kif tonfoq il-flus. Kemm qed tkun eżempju li turi li inti konxu li żejjed tiegħek kun nieqes ta' ħaddieħor. Eżisti, ma nistgħux nistennew dinja li tarxet għal Alla li titbiddel jekk mhux se tara l-eżempju tajjeb tagħna. Hemm bżonn noħduha b'serjetà kbira din. Għaliex id-dinja llum maħbub tiegħi hija aljenata. Aljenata b'tant affarijiet materjali, b'ġirja sfrenata fil-ħajja, tilfet il-valuri spiritwali, tilfet is-sens vera ta' Kristu, tilfet is-sens ta' ħajja evanġelika radikali xi drabi anke fil-Knisja, nispiċċaw ħafna nsara li nagħmlu ħafna kompromessi. Għandna bżonn li huma persuni eżistijej li jagħtuna eżempju radikali, eżempju xokkanti, eżempju li ġenna naħsbu, eżempju li ċaqlaqna mill-iħnet fil-ħajja tagħna bħala nsara u li ċaqlaq mill-iħnet il-dawk jew li ċaħdu l-Kristu jew inkella sissa għadhom ma semawx bih. Dil-ixxu tal-eżempju eżistijej li nevanġelizzaw l-eżempju tagħna se tkun ħafna importanti anka f'pajjiżna f'Malta f'kuntest ta' reliġjoni differenti li aħna diġà bdejna ngħixu fihom u bir-rata li mexxin se jiżdiedu anka f'pajjiżna. Kemm San Franġis kif ukoll Charles de Foucault kellhom ix-xewqa li javvanġelizzaw il-Musulmani. Però jridu jagħmlu dan bl-eżempju, billi jgħixu qalb il-Musulmani jagħtuhom eżempju tajjeb ta' Kristu u tal-ħajja skont il-Vanġelu. Aħna llum eżistejn jgħixu f'soċjetà f'kultura, nistgħu ngħidu anke fil-familji tagħna, fejn għandna nies li ġejjin minn twemmin differenti, twemmin reliġjuż ma jemmnux, opinjoni differenti fejn tidħol il-fidi u r-reliġjon. Xi drabi nistgħu naħlu ħafna ħin niddiskutu, niddibattu u ma naslu mkien. Hemm bżonn li nagħmlu iktar enfasi fuq l-eżempju tajjeb. Anke intom ġenituri, jekk kulietkom telqu l-Kristu telqu l-Knisja, taqtawx qalbkom, anke jekk m'għetux każ il-kelma tagħkom, kunu intom teżempju għalihom. Dak l-eżempju jibqa' stampat fil-qalb tagħhom. L-eżempju tajjeb eżistijej ħadd ma jinsih. Anke jekk għal xi żmien jipprova jinjorah, imma ħadd ma jinsih. Jibqa' hemm u jgħaddu x-xhur u jgħaddu snin u hemmhekk wieħed jerġa' idur lejh. In-nies iridu jaraw eżistijej għax huma aljenati. In-nies hemm bżonn jaraw lilek, fik, lilek li jafuk. Lilek li forsi jafu id-defetti tiegħek. Lilek li forsi jafu d-dnub tiegħek. Tistħix tkun eżempju għalihom jekk ilmu li jmislek qalbek u tikkonverti u jibdlek. Ħallih jagħmlek sinjal għal persuni oħrajn għax id-dinja tal-lum hekk għandha bżonn. Biex ikunu eżempju tajjeb eżisti, però irdu jkunu lesti li nerfu s-salib. Irdu jkunu lesti li kif għaddew ħutna l-ewwel insara għaddew mill-martirju, aħna wkoll irdu nkunu lesti li ngħaddu mill-martirju ta' żminijietna. Wis probabbli mhux se jkun il-martirju li joqtluna, però faċilment ikun martirju iktar fin. Il-martirju pereżempju li jirridikolawk, il-martirju li jitqu bik minħabba il-valuri tiegħek. Il-martirju li fuq il-post tax-xogħol jemarġinawk jew dejjem waqgħu kaċċajt, jew ħaqek promotion ma toħodix, jew jagħmlu inġustizzi miegħek għax jafu li inti tal-Knisja, x'inti nisrani, x'inti ta' Kristu.